Inċident tal-ħadd kieku fil-binja kien hemm smoke detection system fil-komun. Kienu jkunu aware qabel, naħseb jiena, mill-lat ta' li hemm nar minn ġo appartament. Dan qalu l-inġinier Norman Zammit, President tal-Kamra tal-Inġiniera waqt il-konferenza Raising the Bar in Fire, organizzata mill-istess Kamra flimkien mal-kumpanija Alberta. Fl-inċident tal-ħadd li għadda 100 raġel ta' 35 sena Gordon Spiteri wara li prova jsalva lil ġirien. In-nar beda minn heater. L-inġinier spjega f'każijiet simili x'miżuri wieħed jista' jieħu. Jekk inti għandek binjoli, għandek torrijiet, taf li l-mezzi ta' civil protection kif qed inti mhux se jlaħqu mat-torrijiet mela jridu jużaw dawk li jissejħu firefighting lifts. Mela il-bini jrid ikun armat firefighting lifts, il-rol tagħhom huwa li jtellgħu il-firefighters, jitilgħu fis-sular fejn hemm in-nar, isibu wet risers, ġifieri pajpijiet mimlijin bl-ilma mis-sistema tal-fire biex iqabdu l-mankam u jitlu jiġġieldu n-nar minn ġo dak is-sular. Għax il-fire engines ma jlaħqux. Zammit semma l-importanza li t-torrijiet li jinbnew ikollhom aċċess għal vetturi ta' emerġenza u mhux jinbnew f'toroq fejn l-infrastruttura ma tippermettix. F'din il-konferenza rriżulta li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili m'għandux ir-riżorsi meħtieġa biex jissorvelja it-13,000 applikazzjoni li jidħlu għand l-awtorità tal-ippjanar fejn tidħol sigurtà dwar nirien. Dan minkejja li f'Marzu 2017 dan id-dipartiment sar ukoll l-awtorità responsabbli li tħares is-sigurtà u s-sistemi ta' nirien fil-bini. Il-Ministru Ian Borch min-naħa tiegħu ammetta li l-liġi kif inhi bħalissa fiha ħafna nuqqasijiet u hemm bżonn leġiżlazzjoni waħda li tiġbor fiha diversi regolamenti li hemm marbuta mal-fire safety u s-saħħa u s-sigurtà. Din il-leġiżlazzjoni qiegħda titfassal biex tħares l-evakwazzjoni tan-nies, il-kontroll ta' nirien u t-tisħiħ tas-sigurtà tal-pumpiera. Il-konferenza trattat ir-responsabbiltà meta jseħħu każijiet ta' nirien, iċ-ċertifikazzjoni ta' dawn il-prodotti msemmija ibbażati fuq installazzjoni adekwata, spezzjonijiet u żamma regolari tagħhom.